Dakar fina mulej għalix tlifna, id-dawletijek bil-faraġ tal-qlub, henna lina u f'jismek eħlisna, il-sarat li ġarrabna fidnun. Tħallasni xomulejk fuq li moddi, kien salħtiħat ħawlidek dajfni, dafna midbajja taruna, sabiex nejxu għal dejjem safin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal Ruħ Marie Bonell. Ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra għan-nuqqasijiet tagħna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fil-ħniena tiegħek bla tmiem ħares mulej il-Knisja tiegħek u billi l-bniedem jiġġarraf mingħajrek għatih dejjem il-għajnuna tiegħek biex jitbiet minn kull deni u jfittex is-salvazzjoni. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Isimgħu il-kelma tal-mulej intom prinċpijiet ta' Sodoma, għatu widen għat-talim ta' Alla tagħna intom nies ta' Gomorra. Inħasslu u tnattfu, neħħu l-ħażen ta' emilkom minn quddiem għajnejja, iqfu mill-ħażen, tgħallmu għamlu t-tajjeb, fittxu id-dritt, sewwu l-inġustizzji, iddefendu l-iltejm u waqbżu għall-armla. Ejjew mela nirraġunaw flimkien jgħid il-mulej, imqar jekk dnubietkom ikunu ħomor bħall-iskarlat, isiru bojot bħas-silġ. Imqar jekk ikunu ħomor bħall-kremżi, isiru bojot bħas-suf. Jekk intom tridu u tobdu, intom tieklu il-ġid tal-art. Iżda jekk tgħidu le u twebsu raskom, ix-xabla tikolkom għax fomm il-mulej tkellem. Il-kelma tal-mulej. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Ma nċanfrekx għas-sakrifiċċji tiegħek, il-vittmi tiegħek maħruqa huma dejjem qudiemi. Ma neħtieġ ebda oġol minn tiegħek jew gidien mill-imrieħel tiegħek. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Kif titkellem fuq il-kmandamenti tiegħi u żżomm fuq xuftejk il-patt tiegħi, int li tobgħod it-twiddib u tixħed kliemi wara darek. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Dan int għamilt u jien bqajt siket, forsi ħsibt li jiena bħalek. Issa se nċanfrek u dan kollu nqiegħed quddiemek, min irod li sakrifiċċju ta' ratti l-ħajr dan isebbaħni u lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Lil min jimxi bis-sewwa nurih ta' Alla.
Gloria utifhir lila Christu. Gloria utifhir lila Christu. Bedu minnkom il-ħtijiet kollha li waqajtu fihom jgħid il-mulej u ġeddu qalbkom u ruħkom. Gloria utifhir lila Christu. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu kellem lin-nies u lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: Fil-katedra ta' Musa għadu l-kittieba u l-Fariżej. Mela kull ma jgħidilkom huma għamluh u ħarsuh. Iżda tagħmlux kif jagħmlu huma, għax huma kliem biss għandhom imma fatti xejn. Huma jorbtu qatet kbar u tqal u jabbuhom fuq spallejn ħaddieħor, waqt li huma stess anqas b'sebaħħhom wieħed ma jridu iħarkuhom. Kull ma jagħmluh għal għajnejn in-nies. Għalhekk ikabbru l-filatteri u jtawlu l-ġmiemen tagħhom, iħobbu postijiet ewlenin fl-imwejjed u siġġijiet ta' quddiem fis-sinagogi u jixtiequ min iselmilhom fil-pjazzett u lin-nies isejħulhom Rabbi. Imma intom tħallux min isejħilkom Rabbi, għax li mgħallem tagħkom wieħed hu u intom il-koll l-aħwa. U ssejħu lil ħadd missierkom għax fuq dil-art għax mill-missier tagħkom wieħed hu dak li hu fis-smawiet. Hekk ukoll tħallux min isejħilkom mexxejja għax il-mexxej tagħkom wieħed hu il-Messija. Il-kbir fostkom għandu jkun għaddej tagħkom. Min jitolla jitbaxxa u min jitbaxxa jitolla. Il-kelma tal-mulej. Lil min jimxi bis-sewwa nurjeh is-salvazzjoni ta' Alla. Din hija it-talba tagħna tal-lum. Ħadd tkun din il-frażi. Ejjew nitalmuha bl-amment, ejjew matul dan il-jum nirrepetuha. Għax din hija eżies ta' għajnuna kbira. Jekk jien nimxi bis-sewwa, ħajkolli fija il-preżenza ta' Alla. Din hi s-salvazzjoni ta' Alla. Min jimxi bis-sewwa, min jibni ħajtu fuq il-kelma ta' Ġesu, ikollu il-paċi ta' Ġesu f'qalbu. Araw il-Vanġelu eżies kif jibdi Ġesu huwa ibes u fl-istess ħin ċar u tont. Ġesu lil-nies jgħidilhom: żommu dak li jgħidulkom il-kittieba u l-Fariżej, dawk li jfissrulkom l-Iskrittura, imma qogħdu attenti, tagħmlux kif jagħmlu huma. Tħallux l-eżempju tagħhom ifixklukom. Ibnu ħajjitkom mhux fuq dak li jagħmlu, imma fuq il-kelma li jxandrulkom, għax dik il-kelma li tixxandar lilek u lili mhijiex kelma ta' bniedem, imma hija kelma ta' Alla. Min jaf aħna stess kemm drabi skandalizzajna lil xulxejn. Nibda jien minni stess. Forsi anke b'mument ta' rabja jew tensjoni taħtaf persuna. Min m'għandux difetti, min ma jiżbaljax. Imma aħna
irridu nagħmlu din id-distinzjoni bejn il-kelma ta' Alla u l-mod ta' kif il-bniedem jgħixha. Għax mhux dejjem ngħixuha kif il-mulej jitlobna. U fil-waqt għalhekk li llum ejjew nitolbu skuża lil xulxin, ejjew anke f'din il-quddiesa nitolbu għal dawk il-persuni li kull wieħed u waħda minna minn hu. Jien stajt forsi fixkilt persuna oħra, stajt forsi weġġajt kelma, weġġajt persuna. Stajt forsi anke għax persuna ma sellemtiliex, ma kellemtiex, għatet qalba fixkilta. Ejjew nitolbu għal dawn il-persuni biex dawn il-persuni ikollhom il-paċi ta' Alla f'qalbhom. U biex aħna wkoll il-mulej tkun il-kelma tiegħu li jiddawwalna li tmexxi kull emil li aħna nagħmlu kull ġurnata ta' ħajjitna. U għalhekk lil min jimxi bis-sewwa il-mulej jurih is-salvazzjoni tiegħu. U tieżies nitolbu il-Alla l-ġustu ħanin biex f'dan iż-żmien tar-randan inaddafna minn ħżunietna. Nitolbuh u ngħidulu għatina mulej l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Għatina mulej l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Għas-saċerdoti biex bix-xhieda ta' ħajja qaddisa ikomplu jsaħħu l-ħuthom l-insara ħalli jxandru u jgħixu dak li titlob minnhom il-kelma. Nitolbu għal-Papa biex iż-żjara tal-Papa Franġisku fostna tkun waħda li tlaqqana mal-mulej Ġesu f'imħabtu u narfu ngħixu ta' aħwa bejnietna. Nitolbu għal-gvernijiet sabiex jaħdmu bis-serjetà b'kull mezz biex tieqaf il-gwerra fl-Ukranja u sseħħ il-paċi. Nitolbu. Risqulek mulej minn dan is-santwarju lill-familji tagħna. Għamel li huma wkoll ikunu kapaċi jaħfru lil xulxin, jilqgħu lil xulxin bl-imħabba. Nitolbu għal morda u dawk kollha li jduru bihom. Għamel mulej li bil-preżenza ta' bnedmin oħra juruhom mhux biss l-imħabba umana tagħhom imma jġaluhom iħossu il-preżenza tiegħek magħhom. Nitolbuk mulej għalina l-koll hawnhekk biex ma niġewx infixkla minn xi eżempji ħżiena imma nibnu dejjem fuq il-kelma tiegħek. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej Ġesu Kristu, ibnek qalilna li inti biss il-missier tagħna u li Kristu ibnek u li mgħallem tagħna. Għedna biex ngħixu u nistqarru il-verità u l-imħabba tagħna lejk. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Hennalina mulej, hennalina, hennalina mulej, hennalina. Lejk mulej nollu qlub na jismana, għalix fiki tamajna finike. Hennalina mulej, hennalina. So benin midnu bita
tal-imoti nitolbuk trotti l-mafra tal-ħsara. Enna lina mulej, enna lina. Nadda f'lubna mit-teba tal-ħtija u saħħana bil-faraġ tal-ħnina. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Taffi mulej il-korla tiegħek għalina u qaddisna b'dawn il-misteri biex ninfatmu mid-drawwiet ħżina tagħna u niksbu id-doni tas-sema bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu lubna il-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti għas-saħħa ta' wliedek, għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom, għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina, jinqdew bil-ġid li jgħaddi u hekk li jiżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċ, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs rad il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana jint u salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
Bikristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina illum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżda jitkellmu waħda, ruħi tkun fejn. Ġisem ta' Kristu. Jesu
aferuhen. Jesu tiei, min marabbilek, sali parash, fuq spallek, kienu l-ħafna dnubi tiegħi, Ġesu twajjeb aferuhen. Ġesu tiegħi, idejk minni fet, dawk li msimer tal-ħatin, kienu l-ħafna dnubi tiegħi, Ġesu twajjeb aferuhen. Nitolbuk mulej biex li kelli ħadna mill-mejda imqazza iqawwina ħalli ngħixu ħajja aktar tajba u jagħtina dejjem il-għajnuna tal-ħniena tiegħek bi Kristus Siedna. Kejjew nippreżentaw il-familji kollha tagħna taħt il-man tal-Madonna biex fihom ukoll f'kull familja ikun hemm dak l-ispirtu ta' maħfra, ta' fedeltà, ta' imħabba. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna ta' Pinu, ħometana l-Maltin, għafdarek ġejnaħna, għaxineti til-qana. Madonna ta' Pinu, u d-dimek ħerqana, ġejnaħna nitolbu biex tfittex tismana, biex tfittex tismana.